Il-Malta Enterprise se tospita t-tielet edizzjoni tal-Startup Festival bejn il-5 u 6 ta' Ottubru li ġej. Wara s-suċċess tal-ewwel żewġ edizzjonijiet, dan il-festival sar fost l-aktar attivitajiet popolari mal-imprendituri u l-innovaturi li jiltaqgħu taħt saqaf wieħed biex jaqsmu esperjenzi warfin dwar startups differenti. Il-festival jattira mijiet ta' negozji ġodda lokali u barranin minn diversi setturi, fosthom fintech, lob digitali, kannabis mediċinali, biotech, medtech u l-ekonomija blu. Din is-sena il-festival se jsir fl-MFCC f'Taqali. Għal-ewwel darba l-Startup Festival se jkollu kompetizzjoni fejn startups ikunu jistgħu jippreżentaw il-proposti tagħhom quddiem bosta investituri u jikkompetu għal premju finali li jinkludi numru ta' servizzi minn diversi intrapriżi biex bihom jibdlu l-idejat tagħhom f'negozju ta' suċċess. Il-Kap Eżekuttiv tal-Malta Enterprise, Kurt Farrugia, spjega li l-startups huma kruċjali biex pajjiżna jkompli għaddej biżvilupp sostenibbli ekonomiku. Il-medja ta' impjiegi li qed jinħolqu qed iħallsu iktar minn 40,000 euro fis-sena għal kull impjegat. Allura dak li qed nagħmlu huwa niddiversifikaw l-ekonomija fl-istess ħin noħolqu sens ta' komunità sabiex l-inizjattiva li jieħdu il-prodotti li joħolqu ġewwa pajjiżna jkunu qegħdin joħorġu l-barra minn pajjiżna wkoll. Il-Ministru għall-Intrapriża Miriam Dalli teniet li Malti għaddejjem miftuħa negozji l-ġodda u l-bibien huma dejjem miftuħin għal startups innovattivi b'viżjoni għall-futur. Startup Festival għal din is-sena li qegħdin nippjanaw ser ikun ikbar, aktar attraenti u li jirnexxielu jaqgħad flimkien nies li għandhom idejat flimkien ma' investituri differenti. Il-pjan tagħna huwa li nkomplu naħdmu fid-direzzjoni li nagħmlu minn pajjiżna verament l-startup hub li jixraqlu ikun. Għal aktar informazzjoni dwar il-Malta Startup Festival wieħed jista' jibgħat email fuq info@startinmalta.com.